Il-Malta Enterprise, b'kollaborazzjoni mal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, nediet skema ġdida li tħeġġeġ lil min ħaddem jimpjega persuni b'diżabilità. Din l-iskema tista' tkopri sa 90% tal-ispejjeż sa massimu ta' 10,000 euro, meta min ħaddem jinvesti f'apparati jew teknoloġiji li jagħmlu l-ambjent fuq il-post tax-xogħol aċċessibbli għal kulħadd. Il-Ministru għall-Intrapriżi Mirjam Dalli spjegat kif se taħdem din l-iskema li għandha lan li tkompli tmexxi soċjetà inklusiva fil-ħajja ta' kuljum, inkluż fuq il-post tax-xogħol. Il-ħsieb tal-iskema huwa li ninvestu f'miżuri tanġibli li jagħmlu differenza. Bħal pereżempju jekk isir resurfacing tal-art biex jagħmel iktar aċċessibbli għal persuni li jkunu jużaw il-wheelchair biex jiċċaqalqu minn post tal-ieħor. Jekk pereżempju jkollok kumpaniji li jridu jagħmlu investiment f'ċertu teknoloġija bħal braille għal min ma jkunx qed jaqra u inkella tkabbar it-tipa, jew alarms, etc. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli qalet li l-għana ħari ta' din l-iskema huwa li l-intrapriżi ħadnu diversità fuq il-post tax-xogħol. Din l-iskema il-Gvern qed ibgħat messaġġ b'saħħtu li rridu nkomplu nkissru l-barrieri li s'issa qed iwaqfu lil persuni b'diżabilità biex ikunu inklużi fid-dinja tax-xogħol. Diġà minna ħafna 4,000 persuna b'diżabilità qiegħda fid-dinja tax-xogħol u nemmnu li din l-iskema li tagħti lura 90% tal-investiment biex jgħinu l-persuni b'diżabilità se tkompli ttejjeb dik il-figura. Il-konferenza tal-aħbarijiet li fija nataw id-dettalji dwar din l-iskema saret fil-binja tal-kumpanija Abertax fil-Musta. Il-kap eżekuttiv tagħha, Malcolm Tabone, spjega kif il-kumpanija diġà tħaddem persuni b'diżabilità u mistennija tkompli tmexxi bl-eżempju billi tagħmel użu minn din l-iskema u jkollha faċilitajiet aktar aċċessibbli. Nies b'diżabilità ovvjament għandhom il-forti tagħhom f'ċertu qosma u ovvjament irridu nesploraw u nisfruttaw dik il-ħaġa. Ovvjament waqt fuq il-post tax-xogħol ġieli jkollhom ċertu limitazzjonijiet u għalhekk inħeġġu aħna kemm jista' jkun naraw kif nagħmlu affarijiet iktar faċli. Għalhekk impjegajna għalhekk għandna numru ta' impjegati li huma b'diżabilità u b'din l-iskema aħna ħatejna biex persuna pereżempju huwa wheelchair ħana qelbu bl-electric. L-iskema tibqa' miftuħa sa wissu tas-sena 2023. Aktar dettalji jinsabu fuq is-sit www.businessfirst.com.